L-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi qiegħda titlob biex kull min irabbi xi tip ta' annimal protett li jinsab fil-lista maħruġa minnhom jirreġistrah sa 17 ta' Frar. Wara li l-protezzjoni fuq dawn l-annimali żdiedet permezz ta' tibdil fil-konvenzjoni internazzjonali, issa se jkun hemm bżonn ta' preżentazzjoni ta' ċertifikati kull meta jsir xi tip ta' moviment jew kummerġ b'dawn l-annimali. One News tkellem mal-Unit Manager Alexander Borch li stqarr li dawn l-ispeċi li jinsabu f'Malta u li ddaħħlu issa f'din il-lista bħalissa m'għandhomx dawn iċ-ċertifikati u għalhekk ir-reġistrazzjoni se twassal biex l-awtorità toħroġ dawn id-dokumenti meħtieġa. Il-registration għamilniha biex in-nies jinformawna li għandhom l-annimali ħalli jekk jiġu eventwalment biex noħorġu l-permessi jrid ibieħħu jew jrid jibbalzmaħ jew jrid jurreħ xi wirja jkun nistgħu noħorġuha. Sit li ma jirreġistrax l-annimal tiegħu mhux se jittieħdu passi kontrih. Madankollu, xorta waħda jkun qiegħed f'periklu li jitlef l-istess annimal. Jekk xi ħadd ma jirreġistrax, ma tiksar l-ebda liġi, imma jekk mbagħad meta eventwalment jinnaf 5 snin oħra jiġi biex japplika għal xi ħaġa għall-permess fuq dawn, mhux ħajkollu registration li ħatgħinu li jipprova li fil-fatt dak l-annimal kien għandu qabel inbidlet il-liġi. Allura jista' jkun li daħal pereżempju wara meta kellu bżonn li biex jidħol iġib ċertu ċertifikati. F'Malta mistennija li jintlaqtu l-iktar il-persuni li jrabbu l-African Grey Parrot li huwa popolari bħala annimal domestiku. Speċi li naqdet ma' numru ta' rettili, annimali oħra u anke xi pjanti. Persuna tista' tirreġistra l-annimal tagħha billi timla l-formula li tinsab fuq is-sit tal-awtorità u tgħaddiha lill-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi sa 17 ta' Frar. Reġistrazzjoni li fuqha m'hemm l-ebda ħlas.